F'pajjiżna un livell li tarfien fost il-popolazzjoni dwar riski tal-kanċer, partikolarment dak li faċilment jiġi kkawżat mit-tipjib. Dan joħroġ minn stħarriġ li sar mill-professur Vincent Marmaraw li ġie ppreżentat waqt l-attività Cancer Research Days. Fl-isfond li kull sena x-xahar ta' Ottubru jqajjem aktar għarfien f'dan ir-rigward, il-professur Marmara ppreżenta r-riżultati ta' 5 surveys li saru għall-Università ta' Malta dwar l-għarfien u l-prattiċi fost il-pubbliku dwar il-kanċer fil-Gżejjer Maltin. Mill-istħarriġ ħareġ li 90% ta' dawk intervistati jafu li jinqas tipjib, dieta tajba u attività fiżika jnaqsu r-riskju tal-kanċer. Meta jiġi għall-screening ta' tipi differenti ta' kanċer, 90% qalu li attendew għall-screening tas-sider, 82% attendew għall-screening tal-musrana u 75% għal dak tal-utru meta ntalbu jagħmlu dan bħala parti mill-programm nazzjonali. Ma dan 59% qalu li ġieli ddiskutew kif jeżaminaw lilhom infushom għal kanċer ma' membri tal-familja, 53% mat-tabib tal-familja fil-waqt li 48% ddiskutew mal-ħbieb. L-attività Cancer Research Days ġiet organizzata mis-Segretarjat Parlamentari għaż-Żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni b'kollaborazzjoni ma' Xjenza Malta.